Waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD, flimkien mal-membri parlamentari Ewropej eletti f'isem pajjiżna, intqal li dialogu bejn il-membri parlamentari Ewropej u l-imsieħba soċjali huwa importanti sabiex jittieħdu deċiżjonijiet fil-Parlament Ewropew favur il-ġid tal-poplu Malti u għawċi. Għal din il-laqgħa attendew ukoll il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul. Fost it-temi diskussi kien hemm dawk soċjali, ekonomiċi u ambjentali u l-membri parlamentari Ewropew eletti fil-5 snin li ġejjin għandhom jiffukaw fuqhom fil-ħidma tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul ħeġġeġ lill-membri parlamentari Ewropej biex ikunu proattivi f'dan id-dialogu biex iwasslu l-vuċi ta' pajjiżna bħala l-iżgħar stat membru tal-Unjoni Ewropea biex ikun żgurat li l-interessi ta' Malta ikunu rappreżentati b'mod effettiv f'din l-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea. Ellul sostna li din il-kollaborazzjoni għandha twassal għal soluzzjonijiet innovattivi u sostenibbli li mhux biss jindirizzaw l-isfidi preżenti iżda joħolqu opportunitajiet ġodda għal-futur. Wara stedina li għamilna kellna magħna il-membri parlamentari Ewropej li għadhom kemm ġew eletti u dawk li setgħu jingħaqdu magħna llum kienu involuti f'diskussjoni dwar kif nistgħu insaħħu l-kollaborazzjoni bejn l-imsieħba soċjali u l-uffiċini ta' daw il-membri parlamentari Ewropej. Nifhmu illi l-politika tal-Unjoni Ewropea tolqot lilna direttament bħala pajjiż u anke lokalment. U allura l-importanza li dan id-dialogu jibqa' jissaħħaħ biex anke l-imsieħba soċjali jkollhom informazzjoni ta' dak li jkun qiegħed jiġri ġewwa Brussell. Waqt din il-laqgħa l-membri parlamentari Ewropej Daniel Attart u Peter Agius spjegaw li bħalissa jiġu ffurmati l-kumitati parlamentari fil-Parlament Ewropew li fihom iwasslu l-interessi ta' Malta u ma tennew fuq l-importanza li l-MCSD jiġi infurmat bil-punti ewlenin sabiex dan il-Kunsill ikun jista' jinkludihom fid-diskussjonijiet tiegħu u jagħti r-rakkomandazzjonijiet meħtieġa. L-imsieħba soċjali preżenti f'din il-laqgħa sostnew dwar l-importanza ta' dialogu soċjali bejn iż-żewġ naħat ħalli tkun żgurata ħidma b'risq il-familji Maltin u għawċin kollha. Rajna kif il-ħidma flimkien ma' xulxin l-aħjar elementi f'Malta kif ukoll dawk fil-kuritorju ta' Brussell fix ġimgħat, xhur u snin li ġejjin jista' jaħdmu fl-aħjar interess ta' dak kollu li jottalina.